Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Illum se morru lura fiż-żmien. Lura ħafna. 2000 sena ilu. Ara, ħarsu lejn din il-mappa ta' pajjiżna. Qed taraw dik il-gżira xkejkna fin-naħa ta' fuq ta' Malta? Dawk jgħidulhom il-Gżejjer ta' San Pawl. Tafu għalfejn? Għax hemmhekk ġrat storja kbira importanti ħafna l Malta. Kien hemm raġel jismu Pawlu. Pawlu kien qed jivvjaġġa fuq il-baħar. Imma dakinhar ma kienx hemm vapuri bil-magni bħal tal-lum, kien hemm biss xini kbir tal-injam li jgħidulu ġifen. Ġifen. Kelma antika u sabiħa, jiġifieri vapur antik tal-injam. Dan il-ġifen ma kellux magna, kellu biss loħ kbar biex jimbuttaħ ir-riħ. U meta ma kienx hemm riħ, in-nies kellhom jaqtfu bl-imqadef. Hekk ara. Wieħed, tnejn, wieħed, tnejn, x'saħħa riedu. Imma waqt il-vjaġġ ta' Pawlu qamet maltempata kbira, ir-riħ beda jonfoq, il-baħar beda jqum u l-mewġ sar għoli daqs muntanja. U l-aħwa qed nibża jien, il-ġifen beda jaqbad lawnu lin u fl-aħħar krok. Il-ġifen weħel u tkisser propju fuq dawk il-Gżejjer f'Malta. Imma tafu x'inhu l-isbaħ li Pawlu salva u n-nies kollha salvaw miegħu. U meta ġew l-art, il-Maltin laqgħuhom b'qalb tajba u xelulhom in-nar biex jisħnu. Bis-saħħa ta' din il-ġrajja San Pawl tana ir-rigal tal-fidi u għallen lill-Maltin dwar Ġesu. Il-lejla fir-razzett l-atmosfera hija speċjali. Baba qed tiġbor lil Zizi u lil Nunu fil-ġnien. Nunu jixtieq li baba taqralhom storja. Baba titbissem. Illum baba se taqralhom storja meta ġie San Pawl f'Malta. Baba tibda tirrakkonta. U waqt li qed titkellem, Zizi u Nunu jibdew jimmaġinaw ix-xeni quddiem għajnejhom. Baba tgħidilhom li l-baħar beda jtajjar il-ġifen qisu rixa. U fl-aħħar il-baħar isabbat il-ġifen mal-blat u jkissru. Nunu u Zizi qed jistaġbu. Baqgħu ħajjin baba, staqsew il-ħbieb tagħna. Iva, tgħid baba, għalkemm il-ġifen inkiser, kulħadd irnexxielu jom sax-xatt. Zizi tgħidilha li min jaf kemm kienu qed iħossu bart imsieken. Baba qed tgħidilha vera, imma l-Maltin kienu bravi. Xelulhom ħuġġiġa kbira biex jisħnu. Ħuġġiġa hija nar kbir. Kienu jużawh biex in-nies jisħnu. Baba tkompli tirrakkonta kif Pawlu biex jgħin mar jiġbor l-injam. Imma f'daqqa waħda min qalb l-injam ħareġ serb żgħir ngħidula lifa. Din kienet lifa velenuża u kidmet lil Pawlu fidu. Kulħadd ħaseb li Pawlu se jkun ma jiflaħx, tispjega baba, għax din il-lifa kienet perikoluża. Imma ġara miraklu, tgħid baba. Pawlu
farfar illi faġonnar u ma ġralu xejn. Ma waqax u baqa qawwi u sħiħ. U minn dakinhar tagħlaq baba, San Pawl sar il-missier tal-Maltin. Ġejja l-festa, bandalori kull imkien, jiena donni smajt tal-qubbaj tibib. Ġejja l-festa, ħanni firħu l-kol fl-imkien, ħafna karti żgħar ġmiel tal-mal fit-triq. Il-mortali jagħmlu bum, il-katuba tagħmel bum, is-saħħet tinżil, il-marċej tinżil, sewa nara ġejja l-bara kemm hawn xmien. Ġejja l-festa, ħafna għanġli u għaddisin, daw li kolorit, ħares ftit xi ġmiel. Ġejja l-festa, il-kampnari mixewlin, isma' jitċabċib, il-vara qrib diħlin. Il-mortali jagħmlu bum, il-katuba tagħmel bum, is-saħħet tinżil, il-marċej tinżil, sewa tara ġejja l-vara kemm hawn xmien. L-istorja ta' San Pawl hija l-aktar storja famuża ta' Malta. Din l-istorja tallimna biex aħna wkoll inkunu kuraġġużi u nilqgħu lil min ikun fil-bżonn. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.